Il-maltemp ma qatax qalb mijiet ta' nies li għal sen oħra rħowla lejn il-Palazz ta' Sant'Anton għal festival taċ-ċitru. L-attività tal-ħadd filgħodu fil-btieħi tal-palazz kienet waħda li ma taqtax min les biex jixtri l-arinċu l-lumi u oħrajn jippreferu xi ftit ħelu assoċjat maċ-ċitru. Il-bejja jgħidu biex jagħmlu xi ħaġa ta' qlieħ u ma naqsitx fl-isfond mużika tradizzjonali Maltija. Ix-xogħol ta' wara l-kwinti għal din l-attività jibda minn 3 ijiem qabel fejn ikunu ħafna dawk li jibdew jaqtaw l-arinċ mill-bitħa tal-palazz. Fil-fatt huwa kkalkulat li jinqata' 3000 kilo tal-arinċ għal din l-attività u l-ġardinar Aldo Borġ huwa wieħed mill-iktar li jkun impenjat. Is-sena kien hemm ftit inqas inħabba raġunijiet ta' temp m'għamlix daqshekk xita hekk, imma average qisu 3000 kilo jkun hawn. Anke l-attività kull ma jmur dejjem qed tittejjeb l-attività tagħha bi prodotti lokali, skont Rita Galja, organizzatriċi ta' din l-attività, qalet li l-għażla ta' ħafna ma tinbidilx. Jiġu jisaqsuk għal fresh orange juice, jisaqsuk ukoll għall-arinċ, il-ħelu mill-qares ukoll. U mbagħad bħala affarijiet oħra u fejn tidħol żaqhom il-Maltin. Ifittxu għall-istens l-oħra tal-ikel. Imma l-maġġor parti li tal jisaqsuk mal-muffins il-kejkijiet. U kif konna hemmhekk tkellimna man-nies li anke jekk mitlufin dwar x'ħajixtru jew ibijaw, kollha ban komuni, dak li jgħinu lil Malta Community Chess Fund. Niġi kull sena, qatt ma fallejta ġifieri, għax fl-istess ħin ngħinu l-Community Chess Fund ukoll għal dak il-għanu. Bħala rispons ta' n-nies huwa wieħed b'saħħtu ħafna, n-nies jiġu ħafna għal festa, l-nies hija festa ta' karità. Jina xtrajt l-arinċ, l-umi u anka grejpfrut xajt ġifieri, xnejn ukoll.